F'sentejn biss, persuni li ntlaqtu miċ-ċaqliq fil-kompjutazzjoni tat-taxxa ta' dħul li jimplementa l-gvern preżenti sa mill-ewwel baġit tiegħu gwadanjaw iktar minn 34 miljun euro. Dan it-tarif taħ il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna fil-Parlament fejn spjega kif mill-miżura li r-rata ta' taxxa tnaqset minn 35 għal 32% gawdew iktar minn 44,000 persuna. Dawn ifrankaw iktar minn 15 miljun u 300,000 euro. Din il-miżura kienet segwita minn tnaqqis fit-taxxa ta' dħul minn 32 għal 29%. Minn din il-miżura benefikaw iktar minn 48,000 persuna li bkollox ifrankaw iktar minn 18 miljun u 700,000 euro f'taxxa. Miljuni kbar oħra kienu frankati s-sena li għaddiet, meta r-rata ta' taxxa niżlet minn 29 għal 25%. Però minħabba li huwa f'dawn ix-xhur li jibdew jinġabru l-formuli ta' taxxa s-sena li għaddiet, qatt irid ikun maħdum kemm frankaw il-ħaddiema. Għalkemm imkejjen viċin il-Ministeru tal-Finanzi spjegaw kif anki hawnhekk is-somma tlaħħaq il-miljuni kbar ta' euro. Bilan li iktar persuni jgawdu minn tnaqqis fit-taxxi, issa din is-sena se jidħol tnaqqis fit-taxxa ieħor, dak li affettwa ħaddiema li għandhom dħul iktar baxx. Fil-fatt se jgwadanjaw persuni b'dikjarazzjoni singola li se jaqilgħu sa 9,100 euro, koppja b'dikjarazzjoni konġunta li jaqilgħu sa 12,700 euro u persuni b'dikjarazzjoni ta' ġenituri li taqla sa 10,500 euro mhux se jħallsu taxxa.